Xarejn il-bogħod minn żmien ħini tal-miliet, bosta tfal diġà qed iħarbxu littra lil Santa Claus. Dik littra li fl-imarġinazzjoni ta' moħħhom tmur lejn il-Finlandja fejn dak bil-baffi u xuxtu tagħti fl-aħmar għandu daqsxejn ta' dwejra. Iżda li lin minn xewqat komplessi ta' wħud mit-tfal, tifla minnhom tixtieq sempliċiment pupu bl-isem fuqu ta' omma li hija l-aqwa fid-dinja. Bħalissa din it-tifla hija nieqsa mit-tannieq u l-wens ta' omma li tinsab l-isptar tirċievi trattament. Din l-istorja rakkontata Remenda Grek li qed taħdem fuq is-sitt edizzjoni ta' Children's Dreams, inizjattiva li tajn il-ħolm ta' tfal vulnerabbli isir realtà. Soft toy bl-isem fuqu I have the best mommy sabiex jiftakru fil-mami tagħhom illi qiegħda sfortunatament tirċievi trattament ġewwa l-isptar. Għandna tfal oħrajn illi fil-kamra fejn għandhom fejn qed jgħixu bħalissa jixtiequ li jkollhom dekorazzjonijiet ħalli jkunu jistgħu jiddekoraw il-kamra tagħhom. Din is-sena sar magħruf li hemm l-2500 ħolma u dawk interessati li kontribwixxu biex jinxtraw ir-regali tal-miliet ta' tfal fosthom familji u negozji jistgħu jidħlu fuq is-sit childrendreams.org. F'konferenza tal-aħbarijiet il-Ministru Michael Falzon saħa fuq is-sens ta' solidarjetà filwaqt li l-kap eżekuttiv tal-Fondazzjoni għall-Ħarsien Soċjali Alfred Grixti qal il-professjonisti li jaħdmu fil-fondazzjoni immorru lil minn triqithom biex il-ħolm ta' tfal isir realtà. Fl-istess konferenza spikkat Fajel Quiven li milux wisq tkellem magħna dwar it-taħriġ li tirċievi fid-daq tal-pjanu. Is-sena l-oħra Quiven ellu li huwa nieqes mid-dawl ingħata apparat biex jgħinu fix-xogħol tal-iskola, iżda issa spikka l-altruiżmu tiegħu. Nixtieq il-ħabib tiegħi ikolli basar bħali. L-innoċenza tiegħu ħarġet fil-beraħ għaliex ma naqas lura li jgħidilna li l-sieħbu ma jridux jifranka mqar somma waħda li tingħata lilu fl-iskola. Għalli għamil ħabek bħali. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.